Fl-aħħar snin, il-Kunvent u l-Knisja ta' Santa Margherita f'Bormla kellhom bżonn sew ta' restawr u wara proposta mill-Fondazzjoni Cottonera, id-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni wettaq ix-xogħol kollu mid-dokumentazzjoni sar-restawr innifsu. Il-perit Robert Tamallija spjegat x'tip ta' interventi kien hemm bżonn fuq il-faċċati tal-Kunvent u l-portiko tal-Knisja. Bħala restawr saru kemm interventi fuq il-ġebla kif ukoll fuq l-aperturi tal-injam. Bħala interventi fuq il-ġebla l-iktar intervent prinċipali li kien hemm kien minħabba l-fatt li l-ġebla fuq in-naħa ta' fuq kienet qiegħda tiġi delaminated, ġifieri bażikament kienet tinqalaq xhur minn mal-bqija tal-ġebla. Dan l-interventi ġifieri kien jikkonsisti mbagħad li titneħħew il-qxur u terġa' tiġi osservata l-ġebla fejn il-qxur kienu mhux daqshekk fondi u fejn il-wiċċ il-ġdid tal-ġebla kien għadu f'stat pjuttost tajjeb ġew consolidated, ġifieri bażikament jiġi applikata kimika apposta l-ammonium oxidate biex terġa' tieha s-saħħa u mbagħad fejn kien hemm forsi xi vojt naqra qawwi dan intela permezz tal-plastic repair. Il-perit Mallija spjegat li saru wkoll interventi ta' tindif tal-faċċati mill-qoxra sewdenija li akkumulat ma' żmien. Saru wkoll interventi fejn tneħħew fuq in-naħa t'isfel tal-binja kien hemm ħafna saffi ta' żeba' u ta' siment, speċjalment fuq il-portiku, u allura bdew jintilfu d-dettalji arkitettoniċi u daw tneħħew kollha u fejn kien hemm dettalji nieqsin daw jew reġgħu ittellaw bil-plastic repair jew inkella nbidel il-ġebel, tnatfet il-faċċata wkoll. Intervent interessanti seħ fuq in-naħa ta' wara tal-binja li fit-tieni gwerra dinjija kienet intlaqtet mill-bombi. Parti mill-kunvent kienet waqgħet u għadhom jidhru sinjali ta' shrapnel li inżammu minħabba xhieda tal-istorja. Ix-xogħlijiet fuq il-kunvent u l-Knisja ta' Santa Margherita tlestow f'għaxar xhur b'investiment ta' ftit iktar minn 300,000 euro. Il-Monasteru ta' Santa Margherita twaqqaf fid-9 ta' Novembru tal-1726 u kien oriġinarjament magħruf bħala l-Konservatorju ta' Ġesu u Marija. Fl-1727 in-numru ta' sorjiet li bdew jidħlu f'dan il-monasteru żdied u l-kunvent kellu bżonn jiġi estis. Fl-1730 il-Gran Mastru de Vilena offra li jkopri l-ispejjeż għall-estensjoni tal-monasteru minn flusu. Fl-1731 il-Konservatorju sar il-Kunvent tas Sorjiet tat-Terz Ordni Terezjana u 8 snin wara il-Vatikan tal-kunsens biex il-bini jservi bħala Kunvent tas Sorjiet Terezjani bil-vot tal-klawsura.